وموما كريستابيل كريس جريكو كوراسون كيف احنا وابصر طيب هتقعد في النوف سو تا جنتلوم لي انت كوراسون هو المايك ملا هنبدا من كريستابيل هنبدا من كريستابيل تو المايك كريستابيل كيف انت هي كل السيو طيب هفنا جراتسي ملا انت لك ما لا روستياك مش حزين وش السا ايوه مش حزين وكيف تايد انك فوق لا روستياك جورد ايش تايد انا اعرفه ويك نعقل زيتا Bravo ħafna ambizzjuż jilab il-water polo, tistudja biex isir tabib, ma tantx nintaqgħu għax hu dejjem jistudja u jiena dejjem bl-affarijiet tal-iskola u l-kanta dejjin, ovvjament nissapportjaw lil xulxin ħafna u jissapportjani ħafna u jien nissapportja ħafna wkoll. U l-ġimgħa fejn ħajkun hekk? Il-ġimgħa le ġej arani, alla voli għandu eżami dakinhar u l-ġimgħa ta' wara għandu l-interviews biex ikun aċċettat biex jaħdem l-isptar. Ħajkun jaħdem hekk Jordan. Mela Chris! Jiena qaluli li Chris Grech għadu jemmen fl-affarijiet ta' meta kollna tfal. Bħal pereżempju l-ferries u ġilejtik li tilbes ukoll ġilejtik li tilbes ta' feri qaluli. Vera? Mara, ek se tilbes dal-festival? Nitħajjar, ta' nitħajjar. Ifilli, zgur nispik. Ekku, għatli għada tajba, Kristabel Gimmick, toħloq xaħġa li jibqaw jiftakruk. Ejja, ma' għadan xejdu tajjef u jina għasek. Dik xira tajdu għara, li ma' tilbissek. Le, dik normali. Kien il-karnival. Ovvjament. Tobbu l-karnival, ek? Efem, le, joġobni, għax, mux għax jina s-soldu n-gunzeru ħafna, ma' tirilassa ħafiktar, u nitela għaw, deċa mekkaw, deċ kien n-nadur fil-fat. U ridna nil-bsu xaħġa daqxej mux ta' soldu, u naħseb rinna xie, zo, mux ma ta' xie xraq li l-istan feri. Korazzon, jinnna fl-inti klaus ħafna ma' l-ġenituri tijak imma l-kemma tajċ li inti daddy's girl, naf li inti daddy's girl fil-fat. U għana sibna ritrat li huwa l-qalbek ħafna. Fiċi fakrek dar ritratt? U dak il-post partikolari? Fil-fad dan ritratt ilu ħafna ovvjament kont vera vera zaħira. U dak huwa il-post fejn dak iż-żmien. Ovvjament il-papa tiegħi għandu negozju ma xejn ma jiġi mix-xejn. Kien hemm żmien fejn konna għadna kienu għadu jibda fejn kien żmien diffiċli għalina anke finanzjarjament. U dak kien il-post fejn dakinhar morna naraw din il-biċċart. U għedna isma jista' jkun illi l-papa jixtriha biex forsi jibda in-negozju tiegħu. Illum għandu negozju hemmhekk allura dak il-ritrat li ħadna flimkien f'dak il-post ifisser ħafna. Għandu valur sentimental żgur. Għax dak iż-żmien konna ngħidu ma tajt jirnexxi dan il-proġett u llum malgrazzja tagħha u entrepreneur ta' suċċess u naħseb li rnexxielu. U jiena nħoss nikburija bih. Mela daddy's girl. Daddy's girl. Ejja ġew aċċettat. Mela. Aħna fil-fatt li bdejni għas-sena oħra fuq sibtek u marret tajjeb u darba ħanamluha wkoll, tkellimna ma' diżinjaturi lokali u semmajnihom il-kanzunetta ta' kulwet waħda minnkom. U daw id-diżinjaturi jażlu tibdila kif kieku l-bsuhom huma lill-kantanti fil-finali fis-serata tal-Eurovision, tal-Malta Eurovision. Issa intom tridu tgħidu jekk marrux viċin u xi stil se tilbsu. Ek, ħin żgħira nkat telespettaturi tagħna. Ħanibda minn Kristabel u fil-fatt id-diżinjaturi tagħna qalu li kieku Kristabel tilbes dan il-mod. Naraw flimkien. Tgħidlix. Close. Proset. Ux il-kuluri. Proset, hemmhekk qegħdin qed tara. Tajjeb, qed tafuni sew, because għax dik libsa bħal dik nilbisha żgur għax mhux provokant. Mhux provokanti u tatt il-postijiet li nħobb nagħti. Fil-fatt, ħelwa. Imma le, onesta, fil-fatt qablukom kollha l-kantanti kollha qablukom artisti internazzjonali. Ġifieri min kien? Dik kienet Kim Kardashian fil-fatt. Okej. Terġa'. Ġifieri ta' min ngħid ukoll nuħu spunt għaliex issa nhar l-oħra qataw 85% ta' kif kienu ħajlbsu. Ġifieri qogħdu attenti għaliex id-diżinjaturi tagħna tant huma bravi li jmorru viċin. Allura tistgħu f'dan sibtek tkunu tafu x'se jilbsu iva l-kantanti. Ħa ngħaddu għal Chris Grech. Chris Grech id-diżinjaturi tagħna għalulna li Chris imur xi ħaġa hekk. Chris?
Jien sissa d-mażil ċej biex nkunu ċari. Tajba għax nista' nħu idea. All right, ejja. Dak fil-fatt kien Justin Timberlake. Ja, raftu, raftu. Għadni biex xert imma joġobni dak l-istilu kol, ġifieri tubi fer. Bitxof. Ejja, ma x'ħan id-dej. Moda ħafna ċfu. Ikun kontrastu, kontrast bej l-istilu. L-istil tal-mużika u l-istil ta' kemm huma bravi d-designers ta' mhux għandu l-kom minn huma ħanżommu hom sigriti sal-aħħar. Però se naħu. Toħu spunt minnhom u kollha bravi. Corazon għalulna wara semgħu l-kanzunetta tal li b'suha xi ħaġa hekk. Wow. Hemmhekk qed naraw in-Nicole kien kidmen. Sabiħa, sabiħa. Ejja ngħidu li eħe l-istil hemm miegħek. Iksaħi. Naħseb ġeħa toħan għallu. Ibqa u għara s-sed kullu tafu x-sejrif sul-kantanti. Jettara grazzi għal-daw d-dizinjatori. Mela, jina nirringrazzjakom li kontu maħna. Kif għattilkom aħna kull parti għan il-taqaw ma' grupp ta' kantanti. Forsi jaddi ġozma għalitikom u koll il-regali. Għalli xanna u koll x-regali għalikom. Mela, grazzi l-Doris ta' Green Supplier ta' tkom warda kull wieħed. Doris, mwa' din għalik. Bewsa l-Doris u għal-Wiġi li kull għadin jarawna. Grazzi mill-qalb tal-wart. U għandkom ukoll. Dan ħanitlu wara l-Eurovision, ma x'paris ma nistax nikol. Ma l-wara. Kolla zoħħa tiklu issa. Għalli x'għandna wkoll il-gallettini, grazzi l-Attard & Co. U Ditta Gustino għandna l-gallettini għal kulħadd u kif ukoll mela għandna wkoll mela il-gallettini ħed waħed għal kulħadd il-fjura u Poland Waters di Perfumery grazzi l-Dunkin u t-tim kollu qed jagħti l-kantanti kollha sempre stal fwieħa biex anke tuħduha magħkom dakinhar qabel ma toħorġu wkoll, qabel ma toħorġu għall-festival għandkom ukoll anka voucher. Grazzi l-Poland Waters. Grazzi lilkom. Awguri ħbibi bqgħu magħna. Infakru bil-Lucky Charm. Lucky Charm li għandkom kull wieħed. Mela, ħansemmi tal-Karpiża l-ewwel, okej, grazzi ir-reġija. Mela, mek għandkom dak il-basket tal-Animal Print, għajduna l-fħakkom li terpoħtlu fuq Facebook u xaħat minnkom ukoll fl-aħħar il-kompetizzjoni jista' jerbaħ dak il-basket grazzi l-Karpiża. Il-Lucky Charm ta' Kristabel? Jien għandi kuruna li dejjem nilbisha u għandi nuċċali kienet tagħtuli Lady Gaga meta ġiet Malta. Inżommu għax toġobni bħafna bħala performer u nżommu. Ara, infatti jekk tarawh mhux mimsuħ xejn qatt ma msaħtu. Isa ħej ta' Lady Gaga, all right, Chris. Jiena niddeq niddiżappunta n-nies. Ma jiena m'għandix Lucky Charm fuqi. Le. Sempliċiment għax ma tantx nemmen fihom. Ma temmix. Però nemmen ħafna fil-ispiritwalità u li nikkonċentra ħafna qabel performance pereżempju. Mhux tuħu xi feri miegħek mela. Jien il-besa feri. Kolla żon? Jien għandi n-nanna tiegħi tgħid kemm hi superstizzjuża. Kienet ġieta fuq sibtek ukoll. U darba minnhom kont ma niflaħx insomma s-sena l-oħra dħalt l-isptar u qalt li jisma' qalt li joqgħod attenta x'qed jgħinuk. U tatni daw iż-żewġ domni biex inwaħħalhom mal-basket. Kemm ħelwa n-nanna. N-nanna smajt minnha għadhom imwaħħlin sal-lum. Ġifieri dawn iż-żewġ domni li jfakruni fija jiena dak il-valur nena. Fakkani l-lum xi sima? In-nanna Anġela. In-nanna Anġela iva semmu minn hawnhekk. In-nanna Ġoli hija kien ħadet għalija. Insellu n-nanna Ġola mela wguri ħbieb Kunu ma' kumina uftiti uħarib għaw maħna xanna aktar kantanti u min jafx sej il-bsu ħat kunu tafu dal-waqt ibqaw.